30 maratona fi 30 jum. Total ta' 1266 km fi 30 ġurnata. Avventura ambizzjuża ta' Drew Lang li ħareġ b'din l-idea li jiġri maratona f'kull jum ta' April bris Puttinu Cares. Lang li kien jikkompeti fil-ġirija l-aktar minn 30 sena, illum se jkun qed juża l-enerġija atletika tiegħu biex jagħmel dan il-ġest mill-isbaħ biskop li jinġabru flus għal min għaddej minn żmien diffiċli. Good to do something to help a good cause, and I thought I wanted a challenge that I was going to challenge myself as well as supporting people and inspiring. I wanted to choose a challenge that would inspire people and help a good cause. Lang ilu jipprepara xhur għal din l-attività u għal ġimgħat sħaħ kien qed jiġri medja ta' 200 km fil-ġimgħa. Drew iddeċida li jidħol għal din l-isfida wara li martu Edith ukoll għaddiet minn żmien meta kienet qed tiġġieled il-marda tal-kanċer. Edith illum tinsab tajba imma tappella biex kull min jista' jgħin jagħmel dan għax il-mart qiegħed dejjem jiżdied. Li ġest li ħajjagħmel Drew 30 March 30 Days u ħannamlu għal Puttinu Care. X'għandha bħaġa sabiħa għax il-mart, Flu Street għax il-mart kuljum qed jiżdied. Jiena kont I'm cancer survivor u għaddejt minnu naf kemm hu diffiċli. Lang se jkun qed jiġri kuljum mill-ħamis l-ewwel ta' April. Il-ġirijiet jibdew għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar u se jsiru fil-Park Nazzjonali ta' Taqali. Dawk li jixtiequ jgħinu jistgħu jagħmlu dan billi jagħmlu d-donazzjoni tagħhom, iżda l-pubbliku hu mistieden ukoll li jakkumpanja lil Drew fl-aħħar kilometri tal-ġirja tiegħu biż-żamma ta' distanzi kif mitluba skont il-protokolli brabta mal-pandemija.